Laqda mhux governattiva Transparency International li bbażata l-Ġermanja qalet li madwar id-dinja il-livelli tal-korruzzjoni qegħdin jiżdiedu u qegħdin ikomplu jdajfu l-isforzi biex tkun miġġielda l-korruzzjoni. Għas-seba' sena l-fila laqda klassifikat li d-Danimarka bl-inqas perċezzjoni ta' korruzzjoni madwar id-dinja segwita mill-Finlandja u Singapore. Mill-banda l-oħra iktar pajjiżi meqjusa korrotti huma s-Sudan ta' nofsinhar, is-Somalja u l-Venezuela. L-organizzazzjoni qalet li mill-istħarriġ tagħha Malta kisbet 46 punt minn 100 li huwa 5 punti inqas mill-aħħar indiċi li ħareġ fl-2023. Fil-klassifika ġenerali Malta ġiet fil-65 post minn 180 pajjiż, 10 postijiet inqas minn 2023, meta f'dik is-sena Malta klassifikat fil-55 post. Transparency International qalet li r-reġjun tal-Ewropa mal-aħjar f'dik li hija perċezzjoni tal-korruzzjoni fost ir-reġjuni kollha fid-dinja. Pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea li klassifikaw qar minn Malta huma l-Bulgarija u l-Ungerija li ġiet klassifikata bħala l-ar pajjiż fil-perċezzjoni tal-korruzzjoni. Ir-rapport ta' Transparency International bbażat fuq informazzjoni u organizzazzjonijiet oħrajn isemmi l-akkużi kriminali li nħarġu kontra l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat u ex uffiċjali pubbliċi oħrajn brabta mal-ftehim ta' tliet starijiet ma' Vitalist u Stewart Healthcare bħala l-fatturi li waslu biex Malta naqset il-punteġġi tagħha. Ir-rapport jikkummenta fost oħrajn fuq dak li sejjaħ bħala abbuż ta' poter minn uffiċjali għoljin f'Malta għal benefiċċju ta' interessi privati b'detriment tas-saħħa pubblika. Fl-aħħar edizzjoni tal-indiċi dwar il-perċezzjoni tal-korruzzjoni, l-organizzazzjoni kummentat li l-korruzzjoni madwar id-dinja timmina fost oħrajn id-demokrazija, id-drittijiet tal-bniedem u l-attiviżmu tas-soċjetà ċivili fosthom fil-qasam tat-tibdil fil-klima. L-għaqda qalet li l-pajjiżi kollha għandhom jieħdu miżuri f'waqthom sabiex jiġġieldu l-korruzzjoni sabiex tissaħħaħ il-ġlieda kontra it-tibdil fil-klima.